Qegħdin hawnhekk biex nagħmlu l-ġustizzja soċjali u nkattru l-ġid. Ġid li la darba jinħoloq jitqassam bl-aħjar mod fost il-poplu Malti u Awċi kollu. Hekk sostna l-Prim Ministru Joseph Muscat meta kienet jindirizza l-laqgħa politika fiċ-ċentru Laburista tal-Marsa. Propju fil-Marsa ma setax jonqos lill prim Ministru jitkellem dwar l-għeluq tal-Power Station. Weda illi dan il-Gvern żamm fl-ewwel xhur tiegħu wara 25 sena ta' kliem fieraħ mill-Partit Nazzjonalista. Dan grazzi għall-investiment ta' 320 miljun euro li l-Gvern irnexxielu jġib għall-Ene Malta. Permezz ukoll ta' dak l-investiment intom diġà qegħdin taraw u kalla jrib din leġislatura nkunu lesti ma diġà qegħdin taraw bajnejkom illi din il-pjaga tal-Power Station tal-Marsa tkun ingħalqet darba għal dejjem. Dwar l-enerġija, Joseph Muscat kritika l-istil dilettantesk illi bih qed jimxi Simon Busuttil. F'dan ir-rigward huwa semma l-interconnector illi skont il-kap tal-Oppożizzjoni jista' joffri sors irħas ta' enerġija mill-Power Station infisha. Iżda skont Muscat, Busuttil reġa' kien skorret tal-kollox fl-analiżi tiegħu wara li jingħata pariri ħżiena. M'għandunax li l-Gvern Malti tagħmel sejħa uffiċjali biex min huwa interessat illi ibih elettriku lil Malta jikkwota l-prezzijiet. Kull prezz li ġie kkwotat huwa ola mill-prezz li ħajjiġi lilna l-elettriku kieku aħna nagħmluh bil-gass kif ħankunu qegħdin nagħmluh. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-prezzijiet tal-fuel u spjega kif skont l-istess kalkolu li għamel Tonio Fenek il-prezz tal-fuel meta huwa stess kien Ministru kellu jola b'25 u mhux b'35%. Muscat temm jgħid li għall-kuntrarju ta' dak li kien iseħħ taħt il-Gvern preċedenti, illum id-diskussjoni hija b'kemm ser jorħos u mhux b'kemm ser jola il-prezz tal-fuel.